Unions Maltin, il-General Workers Union, l-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem, il-Union ħaddiema Maqudin u l-Kamra tal-Kummerċ resqu l-proposti tagħhom dwar xogħol b'kundizzjonijiet prekarji waqt la oħra tal-MCSD fil-preżenza tal-Ministru għad-Dialogu Soċjali Helena Dalli. Il-General Workers Union li ilha diversi ġimgħat għaddejja b'kampanja kontra x-xogħol prekarju f'pajjiżna ipproponiet li jkun hemm kummissarju għall-kwalità tax-xogħol. Fost l-oħrajn dan ikollu dritt li jinforza, jagħmel investigazzjonijiet, jirrapporta fejn hemm bżonn, jagħmel skrutinju tat-tenders pubbliċi u anke jissuġġerixxi li ċerti kuntratti jiġu rtirati. Min-naħa tagħha l-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem waqt l-istess laqgħa ppreżentat statistika li turi li l-problema mhix daqshekk mifruxa daqskemm hija l-perċezzjoni. Il-Union ħaddiema Maqudin tkellmet dwar il-bżonn li ssir distinzjoni bejn xogħol prekarju u dak illegali waqt li min-naħa tagħha l-Forum Unions Maltin semmit il-proċess tat-tendering bħala waħda mill-problemi tal-prekarjat. Intant fil-ġranet illi ġejjin se ssir it-tielet laqgħa tal-MCSD dwar dan is-suġġett tal-prekarjat fuq ix-xogħol u matula se ssir diskussjoni dwar il-proposti li ġew imresqa kemm mill-Gvern u anke mill-imsieħba soċjali.